Wara s-suċċess kbir turistiku lokali fl-aħħar snin, l-isfida ewlenija għal din is-sena l-ġdida hi kif dan se jiġi amministrat bl-aħjar mod u bi preċiżjoni favur iżjed valur miżjud tal-ekonomija fejn din l-industrija hi mutur ewlieni għal prosperità. Din kienet il-fema ta' Filip Fenek, deputat President tal-Kamra għan-Negozji Żaru Medji u Chairman tal-Kumitat għall-Immaniġġjar ta' Paċeville, f'opinjoni pubblikata fil-Malta Independent it-tnejn. Fenek ifakkar fl-effett multiplu fuq setturi oħrajn li jgawdu b'mod dirett jew indirett mill-veloċità ta' flus iġġenerati mit-turiżmu, waqt li jisħaq li għal daqstant u kruċjali li l-viżjoni għal ġejjieni f'dan ir-rigward tissalvagwardja s-saħħa ta' dan il-pilastru ekonomiku li jsostni l-ekosistema tal-gżejjer tagħna. Tant li fl-ewwel xhur tas-sena l-oħra ikkontribwiet ma' 3.5 biljun euro fl-ekonomija. Bħala ċermen tal-Kumitat għall-Immaniġġjar ta' Paċeville fejn jara b'mod dirett il-ħtieġa ta' kalibrazzjoni fl-industrija, Fenek itenni li pajjiżna issa jrid aktar jipprioritizza il-kwalità tal-ħajja, is-sigurtà u l-infrastruttura tal-ogħla livell biex ikollna sostenibilità xierqa inkluż fl-attivitajiet vibranti ta' filgħaxija. Għanna l-volum, issa neħtieġu l-valur, irridu nifokaw biex nassiguraw l-aqwa linji tal-ajru u swieq iżjed il-bot minn fejn nattiraw turisti interessati fil-kultura, l-istorja u esperjenzi tal-aqwa kwalità li Malta teċċella fihom, insista Fenek. Sa dan it-tant, f'artiklu separat fil-ħarġa tat-Times it-tnejn ukoll, kemm il-kap eżekuttiv tal-Assoċjazzjoni Maltija għall-Lukandi u Ristoranti l-MHRA Tony Zara, kif ukoll il-kap eżekuttiv tal-Awtorità Maltija tat-Turiżmu l-MTA Karlo Mikallef iħarsu lejn il-prospetti li kapaċi ġġib l-industrija. Zara jisħaq li f'din is-sena l-ġdida, it-turiżmu se jiddependi b'mod qawwi fuq il-konnettività u żieda fil-ġar tal-passiġġieri mill-linji tal-ajru. Dan hekk kif it-titjir diretti mill-Istati Uniti tal-Amerika se jibdew minn Ġunju li ġej, waqt li seat capacity tal-ajruplani ġenerali mistennija tiżdied b'7%. Il-kap eżekuttiv tal-MTA jisħaq li l-pajjiż qed jipprioritizza fit-taħlit ta' turisti, b'enfasi fuq setturi bħal konferenzi, laqgħat u wirjiet iżjed milli vjaġġar fost iż-żgħażagħ, fejn il-pajjiż ukoll jippromovi żewġ faċċati, destinazzjoni għall-kultura u l-istorja fix-xitwa u d-dipendenza fuq il-bajjiet u l-ħajja fuq il-gżejjer fis-sajf. Min-naħa l-oħra, fl-istess artiklu ġie kwotat ukoll il-kellim tal-Oppożizzjoni għat-Turiżmu Mario De Marco li iżda kompla jbeżża u jdaħħal il-qtieħ il-qalb. Dan meta beda jsostni li se jiġu 5 miljun turist meta hu impossibbli li f'sena waħda ikollna żieda ta' 1.2 miljun turist. Tali attitudni isimili meta f'Ottubru li għadda it-tanta jwaqqgħat ċajt li d-Deputat Prim Ministru u Ministru għat-Turiżmu Ian Borg waqt il-programm Popolin fuq ix-xandir nazzjonali. Dakinhar kien iddikjara li l-akbar grupp ta' turisti huma dawk taħt l-24 sena biex imbagħad kellu jammetti fil-Parlament li kien għal kollox żbaljat għax qara ċ-ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO ħażin.